Inselmulkom, skużawna kellna problema teknika minnaħa tas-sound, nittama li s-sound issa jinstema tajjeb. Illum waqt il-programm ħajkonna wkoll magħna lil-Dr. Rodolfo Aragonesi li huwa avukat u ħankunu nistgħu nidħlu aktar fis-suġġett fejn jirrigwardja tfal u l-identità tal-ġeneru. Sfortunatament il-programm li kellna d-darba l-oħra fejn kien hawn miegħi Mario wkoll ġie mħassar minn fuq il-paġna tagħna ta' Facebook għal daqstant iddeċidejna li aħna l-darb'oħra nerġgħu nirrepetu dan il-programm, però ovvjament ħanerġgħu ngħaddu l-informazzjoni li konna għaddejna dakinhar u fl-istess ħin ħaniftħu aktar anzi fuq dan is-suġġett fejn ħanitkellmu wkoll b'mod issa professjonali mill-aspett legali ħanajdu hekk mal-avukat ukoll fuq dan is-suġġett. Mela, nistgħu nibdew ukoll nerġa' nagħti l-informazzjoni li għaddejt id-darba l-oħra. Mela, fuq il-rigward ta' tfal, Mario jkun jista' jtella għax Mario bħalissa qed jaħdem min wara l-kwinti ħansejħu hekk biex ikun jista' jtella wkoll għall benefiċċju tagħkom biex tkunu tistgħu tifhmu aħjar fuq dak li jiena ħankun qed nitkellem. U ħanibdew billi jiena sibt fuq il-website tal-Ministeru tas-Saħħa fejn dan qed jgħid li tfal ta' 3 snin, minn 3 snin sa 5 snin ikollhom diġà idea jekk rigward l-identità tagħhom ta' tifel jew tifla. Fil-fatt hawnhekk din tikkumplimenta ħanejdu hekk il-website ukoll tal-Gender Wellbeing Clinic li ġiet illonċjata uffiċjalment fil-xhur li għaddew u hawnhekk qed ngħidu li anke tal-età żgħira età tista' tgħid għadhom jibdew id-dinja tista' tgħid daw diġà qed jgħidu li jkunu jkollhom idea rigward il-sesswalità l-orjentazzjoni sesswali tagħhom. Din qiegħda kif qed ngħid tajjeb fuq il-website tal-Ministru tas-Saħħa. Għal daqstant hemm ħankompli wkoll fejn meta dan ħareġ il-bill ħabba din il-kwistjoni tal-identità fis-sena 2014 il-KSU tal-Università hawnhekk li flimkien ma' Miss Gabi Kallejja li hija l-coordinator Dr. Mark Grek li ġej mill-MGRM, Malta Gay Rights Movement, u kif ukoll kien hemm Mr. Silvana Ġus li huwa Human Rights Policy Coordinator li dan ukoll jinsab ġewwa l-Kummissjoni Ewropea huwa parti mit-tim ta' Elena Dalli sabiex jikkoordina rigward fejn jidħol l-identità tal-ġeneru orjentazzjoni sesswali. Kien hemm ukoll Ruth Baldacchino li hija s-Segretarja Ġenerali ILGA ta' dinija u tiġi taqa' taħt il-Ministru ta' Dialogu Soċjali. Kien hemm ukoll Miss Romina Tolu dak iż-żmien kienet għada Miss Romina Tolu bħala Communication Officer li din illum nafuha wkoll bħala Mina Tolu li tiġi kandidata wkoll tal-Partit Alternattiva ADPD u kif ukoll wieħed mill-panel kien Dr. Andrew Azzoppardi li kien ukoll waqt din id-diskussjoni mal-istudenti universitarji fejn daw dakinhar fl-2014 issuġġerew li l-karta tal-identità m'għandux ikollha tista' tgħaddi għall-istampa li jmiss m'għandux ikollha wkoll identifikazzjoni bħal is-sesswalità jekk hux mara jew raġel għal daqstant bħal ma jkunx hemm imniżżel rigward reliġjonijiet jew marital status, jiġifieri jekk wieħed ikux miżżewweġ jew ikux single dik taqa' taħt marital status, allura m'għandux ikun hemm lanqas daw qed jgħidu l-identità tal-persuna jekk hix mara jew raġel. Għal daqstant id-diskussjoni tkomplit fejn imbagħad fuq il-Malta Independent tista' tgħaddi għall-istampa li jmiss Mario fejn is-Sur Silvana Ġus hawnhekk kompla jitkellem meta ġie mistoqsi minn ġurnalisti huwa Ġus qal li
qed jagħmel ħiltu kollha sabiex din ir-rigward fejn jidħol il-ġeneru hemm ċertu karatteristiċi li dawn għandhom jiġu eliminati letteralment mis-soċjetà tista' tgħid Maltija ħansejħu hekk għax aħna qed nitkellmu rigward il-pajjiż tagħna. Mela, hekk tgħaddi għall-istampa li jmiss Mario. Aġus hawnhekk qal li there is no requirement for child to be given a gender at birth. Ġifier din issa ħanitkellmu aktar dwarha mal-avukat hawnhekk minn fejn mill-aspett legali għaliex dawn qed jgħidu li sakemm il-persuna tiġi li tiġi minuri wkoll tajjeb ta' min wieħed jenfasizza tiġi minuri bħala età għaliex aħna l-età bħala minuri jekk min issejra żball qiegħda ta' 18-il sena però mbagħad f'ċertu oqsma differenti skont xi tkun il-każ, pereżempju jekk fejn jidħol alkohol, jekk fejn jidħol liċenzja tas-sewqan, jekk fejn jidħol anka bħala skola, jiġifieri hemmhekk taqa' isom kategoriji differenti ta' etajiet fejn tiġi ikkaratterizzata bħala minuri, ġifieri għandek 18 sena, 16 sena anke daħlet ukoll fis-seħħ bħala dritt tal-vot, u mbagħad għandek 14 sena fejn daw qed jgħidu sa 14 sena għandhom id-dritt ma jkollhomx orjentazzjoni sesswali mniżla fuq il-karta tal-identità tagħhom. Xi ħaġa li jiena sorprenditni wkoll milli qal Dan Silvan Aġus kienet u li ħasbitni daqsxejn għaliex hemm kontroversja rigward dak li qal ukoll tista' tella l-istampa li jmiss Mario. Hemmhekk qed naraw fejn Dan Silvan qal if you have a child and you provide colors and items for the opposite gender from birth, you are still heavily influencing the growth of the child. Fil-fatt hawnhekk qed jgħid in fact the only difference between the present and the future is the fact that the parents will be allowed to declare the gender of the child at a later stage, kif spjegajt issa. U surely not many parents will be taking advantage of this. It's the ones who need it the most that will do this. I honestly cannot fathom the idea of parents saying, okay, we have this opinion, let's keep it open just for the sake of it. Hawnhekk ġu se jgħid li meta l-ġenituri tajjeb ta' minn wieħed jgħid ukoll ħanispjega forsi ħafna minnkom għadkom ma tafux qed insemmu ħafna lil Dan Silvan Aġus. Silvan Aġus kien wieħed ukoll li irrapporta il-PM News Malta meta kellna programm rigward il-conversion therapy flimkien ma' Matthew Gregg ukoll, jiġifieri dan wieħed milli jakkuża lilna bħala media għaliex aħna tkellimna fuq dan ir-rigward. U huwa kif ġiġa semmejt huwa wieħed mit-tim ta' Helena Dalli mill-Kummissjoni Ewropea għal dalsant dan qed jaħdem fuq din tista' tgħid fuq dan is-settur fejn jidħol il-transessualità fuq l-orjentazzjoni sesswali. Jiena li niskanta u forsi għadni ma nistax nifhem eżattament rigward dan l-statement li ħareġ Aġus fl-2014 meta tgħid il-ġenituri kif jistgħu jaffettwaw l-orjentazzjoni sesswali tat-tfal tagħhom billi libsuhom ċertu kuluri, eżempju aħna nafu li l-assoċjazzjoni tal-kuluri ċelesti mas-subien u r-roża mal-bniet. Dan qed jgħid li aħna bħala ġenituri jekk aħna nagħmlu dan u anke bħala ġugarelli jekk int ħatatihom karozzi u ħatatihom pupa qisek qed tinstiga s-sesswalità tagħhom u lilhom qed tikkundizzjonalhom il-mentalità tagħhom b'mod psikoloġiku. Imma fl-ebda moment mhux qed jissemma l-ebda xi ħaġa xjentifika li aħna nafu li x-xjenza tgħid mara u raġel bħala umanità ħanejdu hekk, però Dan Silvan qed imur oltre issa qed jgħid l-opinjoni tiegħu x'jaħseb u dan il-ħsieb ħanejdu hekk mhux hu biss imma anke meta naraw ħafna nies li qed jitkellmu fuq dan is-suġġett hija biss opinjoni tagħhom li qed jippruvaw jimplementawha jinstigaw fuq persuni oħra biex jaqblu sabiex jaqblu u hekk inti ma taqbilx ser tiġi attakkat ovvjament b'mod li anke saħansitra tista' tittella l-qorti għaliex inti daw qed iħossuhom li qed tmur kontra mill-ħsibijiet u l-opinjonijiet personali tagħhom abbażi tal-ebda prova xjentifika sissa.
Fil-fatt il-WHO ukoll xtaqt immur nitkellem fuq dil-biċċa xogħol fejn issa ilu naqa' mhux ħażin ħarġet ukoll l-standards fejn tidħol is-sesswalità fil-qasam edukattiv u jiena hawnhekk qed nara li hija allarmanti fejn qed nippruvaw indaħlu din l-idea wkoll anke minn età żgħira jekk inti tagħmel l-slide li jmiss l-istampa li jmiss Mario, jekk wieħed jara ta' WHO l-oħra għandek ta' qabel. Daw kollha mhux PSD, daw qegħdin imħarbtin. Inti titmur di Matrix. Mela, ħankompli nispjega, WHO hawnhekk ħarġet dokument fejn issa ħajkun aċċessibbli wkoll ħanerġgħu nipprovdu l-link għal dan id-dokument fejn il-WHO qed tgħid li min età żgħira jekk intom qed taraw ukoll fuq l-screens tagħkom min età mitwelid 0 to 4 issa morna anke inqas minn 3 snin sa 5 snin, ġifieri issa nibdew mitwelid sa 4 snin. U din il-WHO tal-Ewropa tirrakkomanda li minn preschool, minn kindergardens, minn child care centers, it-tfal jiġu introdotti għall-edukazzjoni fejn tidħol sesswalità. Jiġifieri jekk inti tgħaddi għal emmi, jekk forsi tkabbar il-biċċa tan-nofs Mario wieħed ikun jista' jifhem tisfel, skużani, il-biċċa tisfel. Mela, hemmhekk qed taraw x'kienet qed tirrakkomanda u li għadha tirrakkomanda WHO fejn tidħol informazzjoni rigward is-sesswalità għal tfal ta' mitwelid sa 4 snin fejn hemmhekk qed ngħidu li jkunu jafu rigward il-ġisem tagħhom, l-iġene tal-ġisem, id-differenza bejn is-sessi, jiġifieri dik ta' issa mhux mara u raġel biss imma ta' differenti, ġifieri qed ngħidu transessuali, qed ngħidu gays, qed ngħidu nisa, qed ngħidu rġiel, hemm ma nafx kemm il-titlu oħrajn li ġew issa introdotti wkoll tista' tgħid kif wieħed jikkategorizza bniedem uman. Però l-iktar waħda li laqtitni hija li ta' dik l-età wkoll qed ngħidulhom rigward sesswalità fejn wieħed ħanaqra bl-Ingliż enjoyment and pleasure when touching one's own body at an early childhood masturbation. Discovering of own body and own genitals. The fact of the enjoyment of physical mux qed nara daqshekk mill-bot, closeness is a normal part of everyone's life. Jiġifieri bażikament daw qed ngħidu li it-tfal it-trabi ta' twelid sal-età ta' 4 snin, il-fatt li huma jesperimentaw bil-ġisem tagħhom b'mod sesswali għax huma tidaħlu s-sesswalità ma' dik edukattiva. Ġifieri hawnhekk jiena għalhekk inħossni daqsxejn inkwetata għaliex bħala ġenitur qed ngħidu qed nippruvaw fil-mentalità ta' tfal li għadhom jibdew id-dinja għadhom jibdew il-ħajja qed indaħlulhom ħsibijiet rigward sesswalità minn età daqshekk żgħira li dawn ovvjament aħna nafu li sa 5 snin, 6 snin ikunu għadhom qed jiżviluppaw il-karattru tagħhom bħala tfal u aħna qed nippruvaw ġifieri l-fatt din hi mbagħad li hemm kontradittorja fiha. Mela l-ewwel rajna lis-Sur Silvana Ġus qed jgħidilna li l-fatt li libsuhom ċelesti u roża aħna ser ninfluwenzaw lil dawn it-tfal rigward l-identità tagħhom u l-orjentazzjoni sesswali tagħhom. Però mbagħad fuq in-naħa l-oħra l-kontroversja hija li WHO qed iġġiel li fl-iskejjel u kif ukoll anke fl-iskejjel ta' Malta aktar il-qudiem ħaniftħu rigward dan is-suġġett għaliex huwa importanti li intom il-ġenituri, intom in-nanniet, intom l-edukaturi hemm barra tkunu tafu eżattament biċċa u ħanaslu għal biex intom tifhmu. Mela wieħed qed jgħidlek il-fatt ta' kulur inti tista' b'xi mod
qed timplementa orjentazzjoni sesswali. U n-naħa l-oħra tgħidlek huwa importanti li aħna nedukaw fuq fejn tidħol sesswalità li wieħed jiskopri ġismu, li wieħed jiskopri l-organi sesswali tiegħu, li wieħed huwa importanti li anka jekk jimmasturba ta' età żgħira hija xi ħaġa normali. Jiġifieri meta aħna nsejħu normali, x'inhu normali għal dawn in-nies li wieħed jimmasturba u jesperimenta b'ġismu ta' età daqshekk żgħira? Huwa normali u mhux normali li inti tlibsu ċelesti u roża, għaliex dan huwa konflitt ta' ma nistax nifhem eżattament fejn iridu jaslu b'din it-tip ta' edukazzjoni. Issa tgħidu li imma forsi dana intom qed tgħidu WHO min-naħa tal-Ewropa u Malta m'għandniex dawn l-affarijiet. Sfortunatament kif rajna wkoll li Mario forsi spjegawa u nsaqsija li l-ek il-għawkol mela jarawni ovvjament in-nies. Naħseb qed jinstema' Mario, Mela, fuq din fena għandna il-dokument mela din, mela. Hawnhekk qegħdin jgħidu dawna minn 0 to 4. Illi fejn inti pereżempju għandek it-tfal tinsaqsi lilek, fejn inti għandek it-tfal u forsi jmisturla minn nifisom inti mbagħad dawna tgħidulhom isma' dik hija xi ħaġa normali, għalhekk qed jgħidlek a positive attitude towards one's body with all its functions, positive body image, respect for others. Fejn għandna Eżatt, il-mod ta' kif qed jintroduċuha hija informazzjoni. Ġifieri qegħdin jgħidu qegħdin saqsik jiena illi dawn jekk tikollok it-tfal żgħar u b'xi mod dawn imissu l-partijiet sesswali tagħhom u jkunu qed jieħdu pjaċir, ħanejdu hekk l-organi sesswali tagħhom jkunu qed jieħdu pjaċir b'dak li jkunu qegħdin jagħmlu inti flok tikkoraġihom tgħidulhom isma' dana mhux sew ta' li inti toqgħod tagħmel hekk, jew kellha toqgħodx tagħmel hekk, tipo inti l-attitudni tiegħek tkun tipo orajt dak għaddi biex tieħu pjaċir, jew kellha isma' dak Mela, għal dak li qed tistaqsi Mario, ta' minnu ġenituru minn għandu tfal jista' jifhem ukoll li meta tfal ikunu età żgħira, iva veru li tfal jibdew jesperimentaw b'ġisimhom u aħna bħala ġenituri ħan nitkellem jien fir-rigward tiegħi. Bħala ġenituri, bħala moralità, il-fatt li inti tkun qiegħed f'soċjetà jew tkun qiegħed f'ambjent fejn hemm nies oħra madwarek, aħna li tfal ngħidulhom le dik tagħmilx, dik mhijiex xi ħaġa li għandha ssir pubblikament u anzi isek huma jridu jġibu li aħna l daw it-tfal ngħidulhom iva kompli għamilha m'inti tagħmel xejn ħażin, imma x'jista' jwassal bħala periklu issa tngħidu jekk dawn it-tfal aħna ħandaħlulhom f'moħħhom li dik hija xi ħaġa li għandha ssir. Għaliex dik il-problema, jekk aħna ngħidu meta daw it-tfal ħajamlu daw ċertu affarijiet u aħna ħanejdulhom hija normali, kompli għamilha, ħu pjaċir biha, imma l-fatt li ħajkunu fi klassi daw, il-fatt li ħajkunu ma' tfal oħra, il-fatt li aħna ma nafux minn ħajkun hemm magħhom għax dan jista' jkunu qegħdin ġo childcare, ġo post fejn ikun hemm jista' jkun ukoll adulti li issa ħanaslu għalija wkoll għaliex ma ninsewx ukoll meta qed insemmu l-kelma inklusività li ħarġet ukoll mill-Parlament, mill-Kummissjoni Ewropea fejn aħna rridu ninkludu fis-soċjetà nies b'orjentazzjoni sesswali bħal transgender, nies li għandhom l-orjentazzjoni sesswali tagħhom differenti minn dik li hija mara u raġel. Allura jien qed inħoss li dan inti qed tiftaħ bib assolutament għal abbużi li huwa periklu għal xekk inti dawn it-tfal fi klassi jispiċċaw jagħmlu dawn l-affarijiet u inti qed tinnormalizza l-ħaġa x'jista' jwassal hemmhekk jien qed nara bib miftuħ għal pedofilija pereżempju għaliex inti hemmhekk jekk ħajkollok persuna li għandha ċertu karatteristiċi u ħsibijiet għax tagħna kollox abbażat fuq opinjoni. Nerġa' din nagħmilha importanti
importanti, dan huwa punt importanti ħafna. Din mhux għax ngħidu xi ħaġa prova xjentifika, din qed ngħidu opinjoni, perspettiva ta' persuna. Mela hekk għalija dil persuna m'hemm xejn ħażin li għandek tifel 4 snin quddiemek qed jaqbad il-parti ġenitali tiegħu u jiena għandi problemi wkoll psikoloġika x'daw jiena nista' ngħidha buċċi minn quddiem. Ikun hemm problemi psikoloġiċi, aħna qed nippruvaw nagħmluha normali li pedofolu hemmhekk waqt li qiegħed f'kumpanija ta' tfal żgħar li qed imissu ġisimhom jien qed ngħidilhom dik hija normali. Dan huwa bib għalija qed niftħu bib għal pedofolija ġo l-iskejjel, ġo postijiet pubbliċi, anke jekk ħanaraw fejn jidħlu anke bħala toilets, hekk naraw li ħajkollhom anke forsi xi sport rikreattiv mit-tfal qed nibatuhom hemmhekk, aħna bħala ġenituri ma nistgħux inkunu moħħna mistrieħ meta nafu li dawn l-affarijiet qed nippruvaw ninnormalizzawhom ħanajtek qisu qatt ma kien xejn f'dan ir-rigward. Jiġifieri jiena dik qed inkwetani u l-fatt li WHO ħarġet xi ħaġa bħal din għalija niddiskussa ruħi u li jkun hemm anke membri fil-Kummissjoni Ewropea li jippruvaw jimbuttaw din l-aġenda għalija niddiskussa ruħi għaliex jien bħala ġenitur ħanibqa' nagħmel ħilti kollha sabiex it-tfal tiegħi ikunu protetti kemm jista' jkun minn dawn l-abbużi li jista' jkun hemm fil-konfront tagħhom. Issa rigward Malta wkoll rajna din l-inklusività issemmiet ukoll fil-policy tal-education li ħarġet mill-Ministeru ftit ta' xhur ilu fejn hemmhekk ħajjiġi introdott ukoll tista' tgħid korsijiet għal kapijiet tal-iskejjel fejn dawn ħanajdulhom kif għandhom jindirizzaw it-tfal fil-klassi waqt li jkunu qegħdin hemmhekk biex neliminaw kemm jista' jkun il-kelma tifel u tifla, jiġifieri l-għalliema tittoqgħod attenta kif tindirizza l-tfal li kollha fil-klassi sabiex dawk li huma skont huma tfal li qed iħossuhom li mhumiex ġol ġisem tagħhom qed iħossuhom hekk hu ġisem ta' tifel qed iħossu forsi tifla ma noffenduhx jew ma nweġġawhx għaliex inkunu qegħdin ninħarsu leh bħala tifel. Jiġifieri din qed ngħidu li l-Ministeru tal-Edukazzjoni issa ħajati wkoll istruzzjonijiet fl-iskejjel ta' kif it-tfal għandhom jiġu indirizzati. Din ħafna minnkom ma nafx hekk tafux, imma kapijiet tal-iskejjel jistgħu jikkonfermaw daw li ħanejt għaliex fejn qabel niftakar fl-iskejjel primarji ħanitkellem hekk tal-istat għaliex it-tfal tiegħi jattendu skejjel primarji tal-istat, it-toilets meta kienu jmorru kien ikun hemm ta' tfal, ta' sobien u kienu ikun hemm tal-bniet. Dawn issa tneħħew, jiġifieri qabel kien ikollhom niftakar ċirku biċ-ċelest u ċirku bir-roża, issa qed nimxu pass pass sabiex dawn jiġu eliminati, it-tfal jitħaltu biex ma jkunx hemm problemi biex inweġġaw il-dawn il-ftit għax anka il-Ministru Helena Dalli meta kienet tkellmet fuq dan ir-rigward kull ma qalet kien hemm żewġ każijiet biss li qed isegwu fuq dan ir-rigward, jiġifieri minħabba żewġ każijiet qed inbidlu sistema kompletament, sistema assolutament, jiġifieri minħabba żewġ każijiet aħna meta naraw daw il-każijiet huma minimi, daw il-każijiet huma vera ftit, imma tgħidu l-maġġoranza isma' intom tidu tinbidlu minħabba dawn iż-żewġ każijiet, allura biex aħna nġibu lil kulħadd fuq l-istess linja fejn tidħol inklusività, fejn tidħol ugwaljanza, fejn jitlu dawn l-affarijiet kollha u minn hawnhekk nistaqsi lil Helena Dalli wkoll kif tista' tasal f'konklużjoni bħal din meta inti qed titkellem fuq ugwaljanza fejn inti waħda li titkellem anke fuq drittijiet tan-nisa qed tad-darba l-oħra però ħanerġa' ngħidha llum inti mara jiena mara bħalek jekk jiena u inti ugwali skont inti għaliex inti mara u jiena mara wkoll għalfejn leħnek jinstema' aktar għalfejn int għandek is-saħħa li tagħmel dan kollu u jiena bħala ġenitur, bħala bħala mara bħalek
ma jinstemax il-leħen tiegħi, ma tinstemax il-karba tiegħi bħala om u l-karba ta' dawk l-ommijiet kollha li huma nkwetati fuq dan ir-rigward. Nitkellem ukoll nsemmi wkoll il-Kummissarju ta' Tfal mara wkoll għalfejn aħna ommijiet li aħna nkwetati fuq dan ir-rigward maħniex qed ninataw l-opportunità bħalma qed jingħataw nies bħal Elena Dalli għalli xija tirrappreżenta suppost l-ugwaljanza, imma aħna qed nippruvaw nwasslu dan il-messaġġ għaliex il-konfronta ulidna aħna ulidna huma importanti bħalma huma importanti ulid il-membri parlamentari kollha li hemm hemmhekk ġewwa l-Parlament. U għal daqstant ngħidilhom jekk intom lesti li tesponu tfal tagħkom għal dan kollu, esponuhom, għandkom kull dritt bħala ġenituri, però kintom lesti li tesponuhom, aħna maħniex lesti nesponuhom għal dan kollu. Għal daqstant ħanibqa' nagħmel l-appell tiegħi fejn hemm ġenituri li huma nkwetati fuq dan ir-rigward biex jikkuntattjawna jiltaqgħu magħna għaliex fil-ġranet li ġejjin ħanamlu anke laqgħat biex niddiskutu magħkom aktar kif nistaw iwaqfu dan kollu. Fl-istess ukoll illum ħajkonna l-avukat fejn ħajtina wkoll pariri aħna x'nistgħu nagħmlu u sa fejn nistgħu naslu sabiex aħna nipproteġu tfal tagħna. Mela ħanagħlaq ukoll bl-aħħar żewġ punti fejn jiena ukoll tista' tella l-PSD. Mela din hija lezzjoni tal-Personal Social and Career Development, din huwa qafas huwa kurrikulum ta' syllabus għaw Malta ġewwa Malta, jiġifieri għal tfal tal-5 sena, tfal li jkollhom 9 snin. U dawn qed ngħidu hawnhekk I can talk and describe what love is, how you can show love to others, hemmhekk m'hemm xejn ħażin. I can identify the changes that occur during puberty. I can describe why it is important to use the right language when talking about different aspects of puberty. I can describe why everyone's experience during puberty is different and that it begins and ends at different times of different people. I can describe how feelings and moods affect one's behavior during puberty. I can explain how media messages affect the way one looks at gender and at one's body image. I can talk about gender stereotypes and the different ways I can challenge them. Issa, hawnhekk qed ngħidu I can describe the similarities and differences between different sexes li hija number 56. Tista' taqleb l-istampa li jmiss Mario. Mela, jekk aħna mmorru fil-bidu, meta bdejna fil-bidu, kien hemm dik l-istampa fejn weriet il-Ministeru tas-Saħħa u qal it-tfal bejn 3 u 5 snin diġà jafu rigward l-orjentazzjoni sessuali tagħhom. Din hija miktuba ġifieri fuq il-website tal-Ministeru. Għalfejn għandha ssir din il-lezzjoni għal tfal ta' 9 snin meta aħna diġà tnejdu daw diġà jafu minn 3 sa 5 snin? Allura m'hemmx kontradizzjoni, jafu ta' 3 u 5 snin jew ma jafux. Irridu nagħmluhom lezzjoni speċifika biex ikunu jafu. Jiġifieri hemmhekk diġà timorru anke bħala etajiet. Hemm naqra konfużjoni mhux ħażin. Ħaġa oħra ta' min nisemmi u din hija importanti ħafna li dawn il-lezzjonijiet jiġu persuni barra. Aħna bħala ġenituri m'għandniex referenza bħala kodba bħal m'hemm suġġetti oħra bħala Malti, bħala Ingliż, inti meta tiftaħ il-basket tal-iskola tat-tifel jew tifla tiegħek għandek referenza fuq xiex inti tkun taf x'qed jiġi mgħallem waqt dawn il-lezzjonijiet. Però sfortunatament rigward il-lezzjoni tal-PSD aħna l-ġenituri m'għandniex aċċess għal dak li jkun intqal waqt il-lezzjoni u għal daqstant ma nkunux nafu x'ġie mgħallem l-tfal tagħna. Għal daqstant naħseb issa inkun nista' nitkellem ukoll ma' Dr. Rodolfo Aragonesi, nilqak ukoll għal programm magħna, grazzi tal-li sibt il-ħin ukoll illum festa pubblika li tingħaqad magħna, ma naħseb inħossu li wasal iż-żmien li dan huwa xi ħaġa importanti ħafna u għal daqstant forsi tkun tista' min-naħa tiegħek tispjega minn aspett legali nistgħu forsi tibda inti min-naħa tiegħek. Hemm ħafna kunċetti legali nippruvaw insemmuhom mod daqsxejn sempliċi. Hemm prinċipju importanti illi liġijiet qegħdin hemm għal kulħadd.
Mela, jekk inti qed tipprova tara il-minoranza biex tipprova tissalvagwarda id-drittijiet tal-minoranza tal-ftit, ma jfissirx illi ħatamilha b'tali mod illi inti ħadd tikkalpesta id-drittijiet ta' ħaddieħor. Pereżempju, id-dritt fundamentali illi tesprimi ruħek. Jekk jien imbagħad wara nkun smajt il-ħaddieħor nipprova nesprimi ruħi u ħaddieħor jibda jgħajjat u jgħid għax jiena għandi dritt nesprimi ruħi, dak qed ifisser li qed ineħħili id-dritt li jiena nista' nesprimi ruħi. Mela, il-fatt illi inti ħatati drittijiet lil min jaħseb iħoss li huwa differenti sesswalment meta nitkellmu fuq ġeneru hekk, ma jfissirx illi l-individwu, il-maġġoranza tan-nies inti ħadd tipprova tinfluenzhom. Mela, jekk aħna għadna il-Commissioner stess qal kif semmejt inti jekk inti qed tuża l-kuluri fil-ilbis tagħhom semma bl-Ingliż heavily influencing. Mela, jekk dak huwa heavily influencing, kemm hu ħafna iktar heavily influencing jekk inti tavviċina it-tfal u tibda tkellimhom meta jkunu żgħar ħafna kif semmejt inti, tibda titkellimhom fuq il-pleasure sessuali. Mhux tkellimhom biss anke tesponihom. U tesponihom. Jiġifieri inti semmejt illi qed tiftaħ it-triq għal pedofilija u semmejt fil-każ postijiet pubbliċi l-iskola anki ġewwa d-dar stess. Għax sfortunatament il-pedophiles li hawn fid-dinja mhux kollha qegħdin bla tfal li m'għandhomx tfal tagħhom, ġifieri hemm ġenituri illi jippratikaw il-pedofilija, ġifieri inti qed tiftaħ anki triq għal dawk il-ġenituri. Anzi, jistaħbu wara dawn il-linji gwida tal-WHO, tal-WHO. U jidhirlek le, għax skont dawk il-linji gwida aħna rridu semmejna l-kliem nedukawhom. Enjoyment of pleasure, et nerġa' nikkwota dik dawk il-linji tal-WHO, enjoyment of pleasure when touching one's own body, early childhood masturbation. Mela inti jekk inti għandek tendenzi ta' pedofilija bħala ġenitur, ma jiena qed nagħlmu. U żgur li qed tiftaħ it-triq. Qed tiftaħ it-triq għal pedofilija. Jiena hija di mhux inkwetanti biss, din hija ħaġa illi l-awtoritajiet, anki l-pulizija stess, għandhom jindagaw. Meta jkun hemm każ ta' xi grupp li qed jiġi mistieden illi jagħti xi edukazzjoni li dawn it-tfal iż-żgħar. L-ewwel qed kif semmejt inti il-ġenituri bħala gwardjani għandhom kull dritt sakrosant illi jieħdu deċiżjonijiet fuq dawn l-affarijiet. Jekk iridu illi it-tfal tagħhom ta' dik l-età jiġu esposti għal dat tip ta' komunikazzjoni ngħid għax mhux tagħlim, għax dan tagħlim. Ħanajdu li hija soġġettiva. Imma xiġifieri illi l-ġenituri m'għandhomx aċċess għal kurrikulum, għal kontenut. U meta jkollok dawn in-nies illi qegħdin jiġu minn xi grupp, l-argument forsi transgender, jew xi grupp ieħor. L-ewwel ma jkunux oġġettivi. It-tieni kif tista' tgħid illi dawn mhumiex qed jinfluwenzawhom it-tfal. Mela aħna qegħdin ngħixu f'xi dinja oħra. Qegħdin ngħidu li kuluri tista' tinfluwenzah. U ma tqabbad grupp illi ħatoqgħod hemm ħafna affarijiet. Iddaħħal ħafna idejat ġo l-imħuħ ta' tfal li nafu huma ħafna sensittivi għall-informazzjoni ġdida, għall-feelings il-ġodda, u naf li huma kategorija ta' vulnerable liġi stess. Tgħidlek illi l-minuri huma kategorija ta' persuni vulnerable. Semmejna il-liġijiet. Il-liġi hemm liġi dritt fundamentali dak li jissejjaħ id-dinjità tal-bniedem. Dan huwa fost l-iktar importanti għaliex l-iktar li qed jiġi milqut tista' tgħid. Kemm hawn nies illi jiġu arrestati illegali, hemm, imma ma tistax tgħid illi hemm ammont kbir, mentri inti x'intibda taffettwa d-dinjità tal-bniedem issib illi ħafna każijiet li jispiċċaw l-qorti kostituzzjonali jew l-qorti tal-Human Rights, European Court of Human Rights,
jaffettwa d-dinjità tal-bniedem. Jiġifieri id-dinjità tat-tfal, it-tfal huma bnedmin ukoll. Inti m'intix qed taffettwalhom id-dinjità illi miskin tifel tifla ta' 5 snin, 4 snin kif semmejna, 6 snin, 7 snin, tibda tipprova ddaħħallu ċerti ideat ġo moħħu. Mentri fil-passat konna nafu illi aħna konna esposti għal ħajja ħanajlek iktar mhux forsi naturali, ħajja iktar Mhux da sekk problematika. iktar sempliċi ta' tfal, ħajja ta' tfal, affarijiet ta' tfal, mela affarijiet sessuali huma affarijiet ta' tfal żgħar. Maħniex li ngħidu adolescenti. Tfal żgħar, għax adolescenti jekk inti tkun diġà għaddejt mill-puberty jew wasalt biex tgħaddi mill-fażi ta' pubertà, mod ieħor ovvjament. Ovvjament inti il-ġisem tiegħek ħajibda jitbiddel, inti tinforma ruħek, eċetera, ovvja. Imma it-tfal żgħar, x'jiġifieri tneħħilhom iċ-childhood tagħhom u tibda tbabsilhom moħħhom dawn l-idejat ta' pleasure sessuali. Pleasure sessuali jiena għalija dik hija it's a crime. Dak huwa att kriminali. X'jiġifieri inti iddaħħal ġo moħħ it-tfal u forsi turihom ċerti affarijiet, sorry, dik mhux il-pedofilija, mela ħanna indawru id-dinja fuq rasa. Mela il-pedofilija mhijiex att kriminali iktar. Issa meta ngħidu pereżempju anke rajna forsi mhux lokali imma anke rajna f'pajjiżi oħrajn fejn anke tfal qed jiġu esposti għal daw il-drag queens show, jiġifieri jien jinkwetani dan il-fatt għaliex hija hemmhekk it-tfal qed ikunu esposti għal affarijiet li forsi tal-età tagħhom ma naħsibx li għandhom ikunu esposti għalihom, jiġifieri dik hija forma oħra għax anke l-fatt li rajt videos il-mod ta' kif dawn iġibu hija eżatt. Allura kif nerġa' mela kulur qed tinfluwenzhom ma dawn l-affarijiet tinfluwenzhom. Jiġifieri għalhekk jiena din nara inkwetanti fejn ħadd inqata' l-linja għaliex se jiġri issa. Min issa l-qoddim, aħna qed nippruvaw rajna wkoll forsi nistgħu nsemmu din il-kwistjoni li kellna dan l-aħħar fejn tkellmet ukoll il-membru parlamentari Ġuli Zara fejn issemma l-avveniment ta' Ziguzajk fejn tfal di tal-gender boss għamet isa kontroversja siħa min qed jgħid dawn għandhom ikunu hemmhekk biex huma jħossu mill-libertà ta' min huma fil-verità, daħlet l-identità tal-ġeneru f'din l-attività, min jgħid dik hija xi ħaġa normali b'daqshekk ma fiha xejn. Identità ta' ġeneru kif semmejna diġà. Eżatt, dawk kienu tfal ta' 8 snin. Tifel ta' 8 snin, tifla ta' 8 snin. Ilhom jidentifikaw, ħanajdu hekk, il-biċċa kbira, vasta tagħhom jidentifikaw bil-ġeneru tagħhom jew maskil jew femminil, mela għalfejn inti qed iddaħħalhom ġo dawn il-klassi biex tipprova ddaħħal idejat f'moħħhom. Għalhekk jiena bdejt illum meta semmejt id-drittijiet qegħdin hemm għal kulħadd, mela inti biex tipprova tissalvagwarda xi tip ta' dritt li jista' jkollu wieħed minn 1000 għall-argument. Qegħdin nitkellmu fuq ġenda, mhux l-orientazzjoni, ovvjament il-numri huma iktar minn wieħed minn 1000, imma f'każ ta' ġendi wieħed minn 1000, wieħed minn 10,000, wieħed minn 100,000, allura inti ħadd tissoġġetta ħadd esponi it-tfal kollha fuq affarijiet ta' sesswali. Għalhekk jiena saqsejt il-mistoqsija mela allura il-pedofilija m'għandix teżisti għax il-pedofilija mhijiex ħaġa biss illi tibda tmiss fiżikament u tipprova tabbuża fiżikament minn tifel jew tifla. Anki jekk inti tibda tesponihom, turihom ċerti ritratti, tkellimhom tal-imod, dawk huma diġà jiffurmaw parti mill-lat kriminali għax inti qed tipprova hemm li ġoħra li tgħid bl-Ingliż corruption of minors, tikkorrompi
it-tfal. Ġifieri tikkorrompi it-tfal, ovvjament in f'ċertu extremis ikun l-att sesswali u dbabis. Imma il-korruzzjoni tkun iktar. Anke ġifieri tibda turihom ċerti affarijiet tkellimhom fuq ċerti affarijiet. Ġifieri aħna we are normalizing all this. Ħalli għada pitada. Għajdu ma dawnu maċċettabli ta' allura mela il-pedofilija ġifieri m'għandix Ħansit xi ħaġa ma dak li jew inti inkella qed tgħid. il-pedofilija tiġi restricted ħafna bħala Ekku, definizzjoni. u fil-fatt hemm meta pereżempju għall-argument ikun hemm programmi anke televiżivi anke fiċ-ċinema iridu jgħaddu minn ċertu Eżatt. minħabba l-età. Jiġifieri meta aħna ngħidu dan il-programm huwa adattat għall-udjenza matura Eżatt. u li sa fejna fina da 18-il sena u mbagħad ikun hemm Skont, kategoriji ta' eżatt, 16-il sena. 14. Però sissa għadni ma rajtx ċertu jiena programmi jew films pereżempju li jkunu fil-preżent ta' 18-16 sena li dik issa tneħħiet u qed ngħidu Ma isma' l-hemm sejri. l-hemm sejri. Għax jekk Għax tiġi jekk tbiddel ngħidu, il-liġijiet. Ġifieri eventwalment qed nimxu edinx imbidlu id-dinja ndawruha fuq rasa. għax hekk naqilbuha fuq ġifieri rasa, dan ilha snin twal. Tantija għanna l-iżvilupp tal-liġi tul ħafna snin, mijiet ta' snin, u nippruvaw dejjem intejbuha. Biex imbagħad issa wasanna illi dak kollu li għaddejna minna u l-esperjenza tagħna ta' kif għandna nipproteġu t-tfal, it-tfal huma vulnerabbli, eċetera, eċetera, deka isna nsejnihom bl-iskuża tal-inclusivity. Qed inbidlu il-prinċipji kollha, inkluż il-prinċipji fondamentali, id-drittijiet tad-dinjità tat-tfal. It-tfal ħaj jispiċċaw jitilfu id-dinjità u dik hija ħaġa essenzjali meta jkollok il-pedofilija, apparti li hemm abbuż u hemm trauma, inti qed taffettwa wkoll id-dinjità tat-tifel u tat-tifla. Mhux hekk. Mela dik dak id-dritt fundamentali kwalunkwe gvern, kwalunkwe kummissar ta' pulizija jrid jidħol f'dawn id-dettalji biex jara jekk hemm x'każ illi bl-iskuża tal-inclusivity qegħdin niksru liġijiet oħra. Għax mhux hemm billi inti tagħmel liġi waħda u tgħid mela din il-liġi mela nistittot għalija le. Dik il-liġi ma tistax tmur kontra liġi oħra, iktar u iktar jekk il-liġi l-oħra tkun iktar importanti, iktar fundamentali, għalhekk nitkellmu fuq drittijiet fundamentali, dawk huma id-drittijiet l-iktar importanti u kbar fil-liġijiet ta' Malta tad-dinja. Inti titkellem per eżempju, anka ġitni f'moħħi per eżempju ħafna jgħidu li xinti tgħid, imma kwieħed joqgħod kwietu jaħseb fuq għall-pornografija per eżempju, il-pornografija li hija legali fejn tidħol pornografija, aħna qed ngħidu isma' meta inti qed tallem anzi teduka ngħidu iktar milli skont kif iridu li dawn l-affarijiet fejn tidħol sesswalità ta' enjoyment, ta' pleasure fit-tfal daqshekk ta' żgħira. Ma taħsibx li din tista' wkoll twassal fejn il-pornografija din ħadd tiġi meqjusa ma forsi bisem differenti minn pornografija imma l-itfal aħna qed ngħidulhom dik hija normali issa. Għaliex fejn ħażin qasal linja fuq dan ir-rigward. Tanti vasta, tantem tibda tormalizza l-esperjenza sesswali ma' tfal, anki teoretikament, tkun ftaħt il-bib. Issa wasanna f'punt fejn aħna qed ngħidu isma' fejn ħasinala di? Fejn l-età, ġifieri. Fejn ħatal, jekk jien antik iċ-ċavetta tal-bib tad-dar tiegħi. Ngħidlek ara, hu għax għandek xi ħaġa ħallejt xi ħaġa d-dar tiegħi, ħantik iċ-ċavetta. Jiena nista' naħseb nippretendi li inti ħadd tidħol fid-dar biex inti tieħu il-mobile phone jew xi ħaġa li ħallejt. Imma jekk inti jiena ħallejt lek iċ-ċwievet, jiena ftaħt lek id-dar kollha. Mela inti x'in bdejt tiftaħ bib għal suġġett ieħor, esperjenza oħra, din nitkellmu fuq sentimenti sessuali u tiftaħ il-bib ta' da kollu li huwa dejjem suġġett delikat
ma' tfal, anki ma' tfal żgħar, fejn trid tmur oltre? Fejn trid tmur oltre? U din nafuha għaliex kif qed ngħidu, ġifieri Naqas issa. anka sempliċement sparar, meta jgħidlek mhux tajjeb għat-tfal għax hemm idmija involuta. Pereżempju, għalhekk jikkategorizzaw skont l-età anka lob tal-kompjuter, pereżempju jikkategorizzaw ma xekk ikun hemm ċertu dmija mela u ta' violenza tesponix it-tfal għalihom. Imma aħna issa wasalna f'mument fejn qed ngħidu isma' din ma tix teżisti, din issa nistgħu nesponuhom għal kollox. Jiġifieri għalfejn qabel konna f'dak il-punt li aħna ngħidu isma' x'hemm id-dmija, x'hemm il-vjolenza, x'hemm forsi affarijiet sesswali involuti, daw it-tfal m'għandhomx ikunu esposti għalihom. Imma dan aħna issa forsi qed immur biex nagħti l-eżempju ta' biex dak li jkun jifhem aħjar. Jekk jiena l-argument milux rajna fejn transessuali daħlet ġo skola bdiet tispara din fl-aħħar okej qatlu għall-pulizija wkoll ġewwa l-Amerika qatlet it-tfal ġewwa l-iskola. Issa hemm min qed tidħol jgħidlek għax din persuna trans kellha problemi psikoloġiċi ġifieri ninsew il-fatt li hija trans. Hemm nies hemm barra li pereżempju huma perikolużi għaliex għandhom problemi psikoloġiċi u fejn jidħlu hemm jaqbdu u jistgħu jużaw l-armi u jisparaw. Mela aħna tnejdu għaliex jeżistu daw it-tip ta' persuni, aħna ħanħallu l-tfal li nagħlmuhom kif jużaw l-armi. Mhux l-istess. Jiġifieri jekk int ħatibqa' sejjer għax għandek 4 min nies li huma minorità minn popolazzjoni sħiħa li għandhom dawn whatever issejħilhom li trid. Qed ngħidu le din irridu nagħmluha normali biex poplu sħiħ jaqa' taħt l-istess biex aħna ma noffendux jew ma nweġġawx il dawn it-tip ta' nies li għandhom daw il-kundizzjonijiet sejħilhom li trid, imma rridu nadattaw aħna lihom. Ekku, imma saċertu punt din naġlu għax insejna semmejniha ma forsi nitlu iktar fid-dettall. Illi l-irwol ta' min jiggwida il-tfal huwa tal-ġenituri, il-gwardjani. Jekk ma jkollhom ġenituri x'għad li huwa l-gwardjan tagħhom. U din hija bil-liġi. Imma mhux l-istat, żgur. Għaliex kien hemm min qal l-tfal l-irwol tagħhom jaqa' taħt l-istat u mhux il-liġi tidentifika il-ġenituri bħala l-gwardjani. Jiġifieri xi fisser li fl-aħħar mill-aħħar l-screening process ta' da illi it-tifel jew it-tifla ħajjgħaddu minn ċerti esperjenzi, edukazzjoni, eccetera. L-screening process huwa il-kompitu tal-ġenituri. Jekk il-ġenituri mhumiex komdi illi ċerti affarijiet qed jiġu dettati minn fuq mill-istat, mid-dipartiment, semmejna WHO għandha x'taqsam ma' saħħa. Issa Alla jbierek bis-saħħa mela l-ewwel għaddejna 3 snin tista' tgħid kalvarju għax qalu international importance, international concern u kriżi u pandemija, eċetera, eċetera. Biex issa rajna ir-riżultati l-istatistiċi kollha illi min għamel ix-shutdowns marar milli dak li ma għamilx ix-shutdowns. U għaliex? Għax il-WHO bdiet toqmos u tibda tgħid għax dawn huma l-linwi gwida. Issa ħad tibda tindaħal fil-edukazzjoni issa. L-edukazzjoni tal-tendenzi l-orientazzjoni sessuali anki ta' gender ħatoqgħod tindaħal bl-iskuża illi hija xi ħaġa ta' saħħa għax dik il-problema li għaddejna minnha dawn l-aħħar 3 snin bl-iskuża ta' saħħa. Kissirna kollox, l-ekonomija, tfal ma jistgħux jiġu jitalmu l-Ingliż, Malta f'daqqa waħda, bis-saħħa tgħaddi kollox. Issa ħanibdew imbidlu s-sistema edukativa minħabba il-WHO, il-guidelines tagħhom. Rigward il-liġi fejn inti qed tgħid hemm huwa kompitu tal-ġenituri sabiex jiddeċidu l-aħjar għal uliedhom. Il-kompitu u l-obbligu. U l-obbligu. Issa jekk għall-argument aħna rajt jiena meta tkellimt fil-bidu fejn qed ngħidu meta jkollok tarbija biex inti tirreġistra bħala kux tifel jew tifla bħala male or female sewwa fuq il-karta tal-identifikazzjoni, aħna qed ngħidu issa ma tinkisirx allura l-liġi meta hu l-istat ħajobbligak lilek bħala ġenitur biex
tidentifikax issa Iva. is-sess tat-tfal tiegħek. Dina mhux kontra liġi. l-opinjoni tiegħi dina inkwetanti ħafna. Għaliex jekk inti ħatibda tneħħi il-possibilità illi fuq il-ċertifikat ta' twelid tniżżel jekk hux raġel jew mara, anatomikament hemm eċċezzjonijiet żgħar immens illi jista' jkollok l-organi ta' tnej, kemm hemm minnhom, dawk huma eċċezzjonijiet. Imma r-regola hi il-biċċa kbira minna għandna l-organi jew ta' mara jew ta' raġel. Mela, kif biżna issa l-ewwel konna nitkellmu fuq orjentazzjoni għandi kull rispett u jafu għax għandi Skur, anka jiena. għandi ħafna ħbieb Imma illi naħseb għandhom li orjentazzjoni żmien differenti, sakemm, imma issa maħniex nitkellmu Aħna fuq ngħidu orjentazzjoni. mit-twelid issa. Le, maħniex qegħdin nitkellmu fuq orjentazzjoni. Għax l-orjentazzjoni sessuali ma tiġix qabel il-pubertà. Aħna qegħdin nitkellmu fuq gender issa. Gender mit-twelid. Fuq il-gender. Mit-twelid. Kif tista', kif semmejt inti, jekk m'għandekx il-bażi xjentifika li tgħid isma' din it-tarbija ma twildiċ mara jew raġel, hemm bażi xjentifika biex tgħidlek jekk m'hemmx, allura fuq iċ-ċertifikat ta' twelid tniżżel dak li huwa anatomikament rilevanti. X'jiġifieri ma tagħmlux? Għax jekk ma tagħmlux, inti ħaġġiel. Alla it-tfal qed tgħidilhom avolja tifel jassoċja ruħu li huwa raġel u oħra tifla li hija mara. U tibda għalhekk tibda tinfluwenzalhom moħħhom għax tibda tgħidhom le ta' m'intix ta'. X'jiġifieri m'intix? Allura inti qed tipprova tiċħad ix-xjenza, tiċħad in-natura ta' gender. Maħniex qegħdin nitkellmu fuq orjentazzjoni sesswali hawnhekk, qegħdin nitkellmu fuq bioloġija. U mbagħad titfa' l-obbligu fuq il-ġenituri għax inti neħħejtu diġà mill-ċertifikat ta' twelid, neħħejtu m'għandekx mejlu female mar raġel, mela inti għandek l-obbligu tirreġistraħ jew tirreġistra meta jkollha 12 sena u whatever it is, 9 snin. 14 trid tirreġistra. Mhix 14 sena, di ma nistax nifhem se jkun. Se jkun meqjuż dan. Jekk mhux tifel jew tifla Ara, qed iħalltu żewġ affarijiet li m'għandhomx jaqsmu ma' xulxin. Il-ħaġa sabiħa tal-liġi illi tipprova tkun preċiża kemm jista' jkun. Ma jfissirx il-liġijiet huma preċiżi, qatt ma jkunu preċiżi, imma tipprova tasal. Jekk inti qed titkellem fuq orjentazzjoni sesswali dik hija ħaġa. Dik hija ħaġa ta' kif tħossok u inti tkun attrat miġbut lejn jew sess wieħed jew ieħor jew it-tnejn li huma. Imma il-bioloġija l-anatomija tal-bniedem ma tbiddilx. Kif semmejna, jekk għandek każijiet rarissimi ta' dawk li huma hermaphrodites li għandhom l-organi ta' tnej, huma każijiet eċċezzjonali. Imma l-feħad biddel id-dinja kollha u tgħid tifel li twilet tifel tajlu toqgħodx issejjaħlu tifel. Mela jekk jiena m'iniex qed insejjaħ, pereżempju, jiena ma rridx insejjaħlek mara Maltija. Le, toqgħodx issemminazzjonijiet, mela inti qed tinfluwenza in-nies biex ma jidentifikawx ma' kultura jew ma' pajjiż. Mela qed tagħmel l-istess ħaġa. Jekk inti tifel tajlu le ma rridx nirreferi għalik bħala tifel jew tifla bħala tifla, qed diġà tinfluwenzhom. Eżatt. Diġà tinfluwenzhom. Mela, għaliex il-ħin huwa limitat, inti bħala avukat naf li hemm ħafna ġenituri hemm barra, tissuġġerixxi x'jistgħu jagħmlu jekk huma tħossuhom li jridu jagħmlu xi ħaġa fuq din il-biċċa xogħol, x'jistgħu jagħmlu bħala ġenituri. Mela, l-ewwel nett jinformaw ruhom, jkunu jafu id-drittijiet tagħhom ta' ġenituri. It-tieni, kif jgħidu bl-Ingliż United we stand, strength in numbers. Il-ġenituri jridu jiġu flimkien
anki ġo l-istess skola ma anki fuq mod nazzjonali, livell nazzjonali, u jagħmlu associations. Parents associations ħalli jkollhom iktar lobbying power. Ħaddieħor għandu l-moviment tiegħu, il-ġenituri għandhom kull dritt illi jagħmlu il-movimenti tagħhom, l-associations tagħhom, il-gruppi tagħhom, ħalli jkunu jistgħu jinfluwenzaw. It-tielet jinfluwenzaw jiġu konsultati. Xiġifieri qed il-gvern ikun min ikun bid-dinja kollha jikkonsulta forsi grupp wieħed u mhux grupp ieħor, xiġifieri di. Naqisek immaġina, ħadd biddel il-liġijiet tax-xogħol u tikkonsulta union wieħed u mhux il-unions kollha, xiġifieri. Allora ma tikkonsultax il-ġenituri fuq ħaġa essenzjali bħal din. Anzi, tmur oltre u meta ddaħħal nies li laqqas huma għalliema biex jagħmlu dawn il-extracurricular activities jew dawn il-lezzjonijiet li semmejt il-personal, social and career development. Ara bħalli kieku career development tifel ta' 5 snin career development. Bil-iskuża ta' career development iddaħħal. U l-allima laqqas ikunu preżenti fil-klassi, il-ġenituri jkunu jafu illi laqqas biss l-allima illi forsi għandhom iktar fiduċja fihom jafu min huma hemm dik ir-relazzjoni magħhom il-ġenituri daw l-allima illi daw qed kważi f'apparenzi jitkeċċew mill-klassi meta jiġu dawn in-nies jalmuhom fuq dawn l-affarijiet fuq it-tfal tagħhom. L-aħħar ħaġa xtaqt nagħlaq illi 5 snin ilu kellna l-ewwel każ tista' tgħid ta' strike ta' studenta li nafu kien hemm strike l-Iżvezja, no? Ta' Greta Thunberg illi iddeċidiet illi tistrajka għall-klima. Mingħajr ma nidħlu fil-meritu, ħadd ma qalla le inti qed tikser il-liġijiet trid terġa' tmur l-iskola. Għax id-dritt li tistrajk huwa dritt fundamentali. Issa tajt imma anki għat-tfal, qabel ma kienitx għat-tfal għal-kbar, imma hi kienet tifla ta' 15-il sena, iddeċidiet li ħadd ma missa. Għax iddeċidiet illi għandha id-dritt illi tipprotesta, għax id-dritt li tipprotesta huwa dritt fundamentali. Ma tistax tiċħat individwu id-dritt li jipprotesta, mela anki il-ġenituri u t-tfal jistgħu jipprotestaw. Diġà għandna preċedent ta' Greta Thunberg li tagħmel strike minn flok għall-klima, strike għad-dinjità tat-tfal. Ġifieri jekk ikun hemm klassi illi l-ġenituri ma jħossux illi għandhom jappoġġawhom, jistgħu jagħmlu strike u jgħidu li t-tfal tagħhom mela jiena aħna ħanistrajkaw strike għal dinjità tal-tfal. Jekk imbagħad jiġi id-Dipartiment tal-Edukazzjoni le ma tistax tax għandek l-obbligu illi jmur jew jitmur l-iskola. Le, qed neżerċitaw id-drittijiet fundamentali biex nistrajkjaw għad-dinjità tat-tfal stess. Kif għamlet Greta Thunberg biex tistrajkjaw għall-klima. Issa ħudna l-qorti mbagħad naraw min jirbaħ. Tajjeb ħafna ħan nikkonkludu hawnhekk għallum. Sorry, ma rrit. Ntalqu kien fadallu għamil xi punti però senti għalaq ħalli Dr. Agonesi ħajkompli eżatt. Fadallu xi punti x'jagħmel rigward il-kapitlu 567 fejn tidħol il-liġi l-emendi li saru. Li ħadgħaddi iktar quddiem u fuq Żigużaj kellex tgħid xi ħaġa oħra. Ħalli mbagħad nagħlqu l-programm u li tkun se titlaq qabel. Jien minnaħa tiegħi, eżatt. Jien minnaħa tiegħi ħan ikkonkludi hawnhekk nirringrazzjak ħafna tal-informazzjoni li tajtna għax naf li hemm ħafna ġenituri inkwetati u donnom ma jafux ser jaqbdu jagħmlu ma naħseb li l-fatt li kif semmejta ħafna inti jekk il-ġenituri jingħaqdu kemm ġenituri kemm anke edukaturi li naf li hemm ħafna edukaturi ma jaqblux li dawn l-affarijiet jiġu introdotti fl-iskejjel tagħna. Nappella minn hawnhekk sabiex jikkuntattjawna fuq PM News ħalli l-kol flimkien nagħmlu dawn il-laqat u hekk hemm bżonn nieħdu anke azzjonijiet neċessarji sabiex aħna inkomplu nkunu hemmhekk għat-tfal tagħna. Milli rajna wkoll anke minn aspett legali aħna għandna kull dritt li nagħmlu dan kollu u jekk intom għandkom qalbkom dinjità ta' tfal tagħkom naħseb wasal il-moment fejn il-kol flimkien bħala ġenituri nqumu u niġġieldu għad-dinjità ta' wliedna.
Grazzi ħafna u jinselmilkom narakom il-ġimgħa d-dieħla. Mela, bażikament naraw daqsxejn fil-qosor il-liġijiet ma jkolli bżonn li tellaħħom daqsxejn fuq l-iskrin maġu. U trid paċenzja. Mela, hawnhekk hemm il-liġi fuq l-assoċjazzjoni l-orientazzjoni sessuali hawnhekk jgħidlek speċifikament illi daw li ġejjin jitqisu bħala reati kriminali li ovvjament hija ħaġa serja. Mhux ġifieri liġijiet kriminali huma l-iktar il-kapitlu 567 jgħidlek illi persuna li twettaq prattiċi ta' konverżjoni fuq persuni vulnerabbli. Vulnerabbli tinkludi it-tfal. Twettaq prattiċi ta' konverżjoni b'mod involontarju u jew sforzat fuq persuna, jew tirriklama prattiċi ta' konvenzjoni u jew li professjonist joffri u wettaq prattiċi ta' konverżjoni fuq kwalunkwe persuna, eccetera, eccetera. Mela, għaw mux qed jgħidlek speċifikament x'tip ta' konverżjoni, il-liġi tuża kliem ġeneriċi. Konverżjoni, jiġifieri jekk tkun għall-argument tidentifika ruħek bħala raġel. Tista' tiġi influenzat illi tikkonverti ruħek illi tassoċja ruħek ma' jew gender ieħor jew orjentazzjoni. Jekk huwa il-każ, allura min huwa dak li jissejjaħ raġel jidentifika bħala raġel. Jekk jiġi xi ħadd u jinfluenzah b'tali mod illi ġew moħħu jibda jaħseb, jiddubita u jibiddel fehmu. Allora, dak huwa tip ta' influence. Dak huwa an attempt at influencing conversion. Conversion huwa mhix conversion therapy essax, imma inti qed tinfluenza il-moħħ ta' dak li jkun. Issa, il-liġi jekk tista' ittella stejt l-eċċezzjonijiet hawnhekk. Ara x'jgħidlek, prattiċi ta' konverżjoni fl-aħħar tal-paragrafu jgħidlek naw il-prattiċi ma jinkludux kwalunkwe servizz jew intervent relatat ma' esplorazzjoni jew żvilupp ħieles ta' persuna jew affermazzjoni ta' identità fir-rigward ta' waħda jew aktar mill-karatteristiċi li huma affermati minn dan lat. Permezz ta' counseling, servizzi psikoterapeutiċi jew servizzi simili u jkompli. Jiġifieri, il-problema hawnhekk, inti fejn ħaddaħħal forsi tista' miżhom fuq dal-paragrafu importanti ħalli n-nies ikunu jistgħu jaraw daqsxejn iktar fid-dettall. Hawnhekk qed jipprova jgħidlek isma' da ma jitqiex bħala conversion therapy, imma again biex nużaw espressjoni bl-Ingliż, who are we kidding? Inti fejn ħadd tagħmel il-linja bejn dak li huwa conversion therapy u dak li huwa xi ħaġa li qed tikkomunika ma' xi ħadd li qed tinfluwenzah. Nista' niġi ngħidlek le dik edukazzjoni ta' ħalli inti tipprova tifhem. Imma sorry, anki kwalunkwe tip ta' edukazzjoni tista' tkun qed tinfluwenza l-individwu. Jekk inti tmur għal dak li ma sar 100 sen ilu ġewwa l-Ġermanja meta kellhom il-Hitler Youth, għalihom il-Hitler Youth kienet ħaġa ta' edukazzjoni, imma x'tip ta' edukazzjoni? Kienet edukazzjoni ta' brainwashing, għax min kien jidħol fil-Hitler Youth kien joħroġ iktar estrem
U inti ma kellekx id-dritt illi tgħid isma' tfal tiegħi ma rridx inħallihom, ma rridx illi jmorru Hitler Youth. Sija l-irġiel anki it-tfajliet kellhom il-Hitler Youth tagħhom stess ukoll. Imma taħt l-istat totalitarju ma setawx. Għax min għamel hekk kien jispiċċa ħażin. U l-istess il-faxxisti ġewwa l-Italja u kellhom il-ġovintu. Jiġifieri, għalhemm sejrin, it-totalitarjanizm huwa dik is-saħħa tal-istat illi jgħid lill-individwu, in-nies fis-soċjetà, intkom ma tistgħux tagħżlu. U hekk qegħdin naslu illi il-ġenituri ma jistgħux jażlu illi ma jesponux it-tfal tagħhom għal dat tip ta' edukazzjoni, ngħidu hekk, ħanużaw il-kelma, illi minn hawn minn hemm ħadd influwenza l-tfal tagħhom. Allura irridu noqogħdu attenti jekk il-liġi tgħidlek illi forma ta' conversion therapy huwa att kriminali. Allura jekk inti tinfluwenza in-nies allegatament bl-edukazzjoni, dak jista' jitqies mill-qorti bħala tip ta' conversion therapy wkoll. U jiena naħseb nantiċipa illi affarijiet bħal daħ jispiċċaw il-qorti kostituzzjonali għax tant hemm liġijiet fundamentali tad-dinjità tal-bniedem, tal-protezzjoni tat-tfal li huma vulnerabbli, tal-liġijiet kontra l-pedofilija, jew liġijiet kontra korruzzjoni tal-minuri. U jiena naħseb li għada pitadem ħat ispiċċa li ħat tiġi ċellenġjata l-qorti kriminali. Iktar u iktar jekk inti bħala stat ma tikkonsultax in-nies, is-soċjetà wiesa, inkluż il-ġenituri, u tipprova tasal għal tip ta' kompromess biex inti tissalvagwarda dawn id-drittijiet kollha li semmejna. Naħseb għal programm tal-lum wasanna Iva, u li ħanamlu wara da ħanerġgħu nixxandru live tuna ftit minuti għax ħanamlu programm ieħor ta' ġeopolitika. Ħanitkellmu fuq il-banek, il-flus u digital currencies. Mela niselmilkom u narkom ftit minuti.